Xi kultant it-teddid jiġi anke minn ġewwa l-istituzzjonijiet. Kelli każ partikolari qatt metta pubblikament, però kont kellimtu l-Kummissar tal-Pulizija dwarha fejn uffiċjal għoli tal-Pulizija kien jeddidni. U l-każ kien ġie investigat u insistejt li nkun naf il-verità kollha. Dan ġie żvelat minn Robert Aquilina f'intervista li saritlu fil-programm magħkom mill-preżentatriċi Lea Hogg fejn il-President tal-Aqta Repubblika spjega kif waqt li kien qiegħed jagħmel protesta leġittima quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija f'Ottubru tal-2021 kien ġie meddet minn uffiċjal għoli tal-Pulizija. Aquilina fisser kif uffiċjal tal-korp kien għeddu li jekk ma kienx ser ineħħi wiċċ Angelo Gaffà minn fuq banner li kien imwaħħal mal-kwartieri, li l-Aquilina kienet se titneħħilu l-protezzjoni li l-Pulizija kienet bdittati lill-familja tiegħu 10 tiem qabel. Skont Aquilina t-teddid sar waqt li dan l-uffiċjal kien fi triqtu biex jidħol għall-laqgħa mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà, iżda huwa rrifjuta li jneħħi l-banner u baqa' għaddej bil-protesta kif kien pjanat. Matul l-investigazzjoni mis-CID Aquilina kien ta' żewġ statements irrekordjati lill-Pulizija u ta' id-dettalji kollha ta' x'ġara dakinhar. Ġie mitkellem ukoll ix-xuffier tal-uffiċjal tal-Pulizija li jikkonferma li l-uffiċjal kien ċempel lill-Aquilina fil-preżenza tiegħu. Iżda min-naħa tiegħu meta l-uffiċjal tal-korp ġie interrogat mis-CID, l-uffiċjal kien irrifjuta li jagħti rendikont ta' emilu u minflok żamm id-dritt tas-silenzju. Meta l-investigazzjonijiet waslu fi tmiemhom l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg waslet għal konklużjoni li ma kienx hemm biżżejjed evidenza sabiex jitniedu proċeduri kriminali kontra l-uffiċjal għoli tal-korp. Fuq talba ta' Robert Aquilina l-Kummissarju tal-Pulizija ordna li l-uffiċjal tiegħu biex ma jkellimx l-Aquilina u lanqas jersaq viċin attivitajiet organizzati minn Repubblika. Jidher li dan l-uffiċjal tal-korp se jirreżenja mill-Pulizija b'effett mit-8 ta' Jannar u instablu impjieg ma' aġenzija tal-Gvern. Fid-dawl ta' dan kollu Robert Aquilina esprima tħassib tiegħu għaliex hija ħaġa inkwetanti li uffiċjal għoli tal-Pulizija jħalli lil korp bla spjegazzjoni dwar allegazzjoni daqstant gravi fil-konfront tiegħu u tal-korp u jażel is-silenzju. Kummenti pubbliċi li nagħmel jistgħu jkunu taħsara għalija nnifsi u għall-familja tiegħi. Allura kolli niżensew il-kliem li ngħid, però ngħid biss li nixtieq li korp tal-Pulizija jieħu dil-materja iktar bis-serjetà għaliex m'iniex sodisfatt kif il-korp tal-Pulizija qiegħed jitratta dan is-suġġett.